Fl-modi, l-għażla preferuta l iżvilupp ta' miżbliet kienet li tittieħed aktar art agrikola. Issa, qiegħed isir sforz sabiex isir l-akbar użu possibbli tal-art eżistenti ddedikat għal miżbliet u bekk jiġi mħares is-settur agrikolu. Il-kap eżekuttiv ta' WasteServe Richard Bilocca spjega li għall-kuntrarju tal-miżbliet tradizzjonali, din il-landfill fil-kumpless EcoHive ġiet skavata b'mod vertikali. Meta titlesta, din il-landfill se tkun tesa total ta' madwar 953,000 metru kubu. Ġifieri fl-antik il-miżbliet kienu jiġu mħaffrin fil-forma ta' banju u kienu wkoll jiġu mħaffrin b'mod baxx ħafna. Ġifieri li sar permezz tal-enġiniera u l-ħaddiema tal-WasteServe li għamlu xogħol ibes ħafna, miżbla li kien hawnhekk li kienet antika tnatfet kompletament, tneħħa l-liner ta' dik il-miżbla u tħaffret 55 metru fond bħajt dritt. Issa llum qegħdin naraw it-taħfira li tlestiet u li beda jitqiegħed l-ewwel materjal biex jagħmel din miżbla engineered, jagħmilha impermeabbli. Żied jgħid li waqt li l-metodi ta' qabel kienu jiswew inqas flus u jagħtu soluzzjonijiet aktar malajr, kienu jiswew ħafna art agrikola. Qal li għal dan il-għan nġibu esperti internazzjonali bl-aħjar teknoloġija fis-suq sabiex jaqdu l-bżonnijiet tar-rimi, imma wkoll sabiex ma joħolqux impatti negattivi lill-bdiewa tal-madwar. Qal li la darba tkun bdiet topera, din il-landfill se tkun qed tintuża sabiex fiha jmur il-materjali li jifdal fl-aħħar tal-proċess tal-waste to energy. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli qalet li WasteServe qed taqdi rwol kruċjali fil-ħarsin tal-ambjent illi jippermetti tranzizzjoni lejn ekonomija aktar ċirkolari. Temmet tgħid li sabiex tkompli bl-impenn tagħha favuri s-sostenibilità ambjentali, WasteServe rati li l-materjal kollu skavat minn dan il-proġett jerġa' jintuża mill-ġdid fl-industrija tal-kostruzzjoni sabiex bekk ma jiġi ġenerat l-ebda skart matul il-proċess.